Erba Immigranti li kienu qegħdin jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħal Far ġew ikkundannati 24 xahar ħabs bejniethom wara li wieġbu ħatja li daħlu f'Malta b'dokumenti Foloz. L-irġiel Muden Ħarusoman ta' qegħdin mhux Abduħajra, Abdalla Nadi Abdallatwa u Abdul Raham inqabdu mill-pulizija bejn il-ħattu tnejn b'dokumenti li rriżulta li kienu falsifikati. F'erba' sentenzi separati il-Maġistrat Joe Mifsud qal li l-qorti taqbel mal-prosekuzzjoni li ma tistax tagħlaq għajnejha għal fatt li f'dawn il-każijiet inkissru l-liġijiet tal-immigrazzjoni ta' pajjiżna. Qal li l-qorti ma tista' lanqas tinsa li dan it-tip ta' rejat sar ħafna aktar komuni tant li sar fenomenu kostanti. Saħa illi mhux aċċettabbli li persuni jkomplu jitlu jew joħorġu minn Malta b'dokumenti Foloz fejn jippruvaw iqarqu bl-awtoritajiet Maltin u barranin. Il-Maġistrat Mifsud sostna li dawn ir-rejati jistgħu jimminaw anki s-sigurtà tal-pajjiż u saħaq li l-Istat Malti għandu jkollu interess qawwi li jkun jaf l-identità vera ta' min ikun dieħel fil-pajjiż. Dan partikolarment fi żminijiet ta' teqlib, konflitti u terrorizmu li diversi partijiet tad-dinja, inkluż dawk qrib Malta, jinsabu għaddejjin minnhom jew medda bihom. Qal li l-esperjenzi ta' pajjiżi oħra, inkluż Ewropej li seħħew dan l-aħħar, għandhom jiftu għajnejn kulħadd għal riski serji li tali fenomenu tal-immigrazzjoni illegali b'dokumenti Foloz jista' jġib miegħu għan-nies innoċenti. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Maġistrat Mifsud ikkundannahom 6 xhur ħabs kull wieħed wara li qies il-fedina penali netta tal-akkużati u l-fatt li wieġbu ħatja fi stadju bikri tal-proċeduri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.